il-Police Officers Union bħalma kulħadd jaf hija union indipendenti, iżda affiljata ġo General Workers Union, u fil-fatt il-meeting li kellna anke llum huwa għax aħna fiħdan il-General Workers Union kemm aħna indipendenti. Il-POU naħseb jiena f'daw l-aħħar 3 snin kemm li twaqqafna bdilna ħafna mir-realtà minn nies kif tanda l-perċezzjoni fuq il-pulizija. Aħna l-antana apparti li naqbżu għal membri tagħna hija illi ikunu bridge ma' ċittadin vera. Aħna rridu naħdmu id fit ma' ċittadin u dika aħna lina hija ħaġa importanti. Ġibna drittijiet li qas kunna nimmaġinawhom fil-pulizija llum il-ġurnata, baqgħanna ħafna mixjin tajjeb bir-rispett kollu lejn kulħadd. Il-kritika li jkun hemm ħafna drabi hija kritika li llum il-ġurnata aħna urejna bil-fatti il-kwalità tas-servizz tagħna u naħseb jiena bħala union akkontrarju anke tal-unions l-oħra kollha. Għandna rwol differenti x'għandna qed nitkellmu mal-pulizija. Mhux qed nitkellmu ma' illi inti mort tal-azzjenda inti u qbis tal-azzjenda, aħna qed nemmnu aħna qed naqbżu għal korp tal-pulizija li huwa t-tarka taċ-ċittadin. Għanna rridu nimxu hand in hand ma' ċittadin u meta jkollok inti anka il-benefiċċji bħala korp tal-pulizija li qed ingawdu minnhom bis-saħħa anke tal-kummissarju illi qed jersaq dejjem lejna akkontrarju anke ta' kummissarji oħrajn illi għal-bidu ħaduna u anke uffiċjali oħrajn illi forsi għadhom laqqas biss ipperċepew, però l-kummissarju dejjem ħdimna hand in hand miegħu u naħseb illi l-futur huwa sabiħ f'dak is-sens. Jiena meta ħadd il-ħatra tal-korp tal-pulizija kważi sentejn ilu, l-ewwel pass li ħadd kien li nlaqqa ż-żewġ unions flimkien. Kien hemm issues li kienu ilhom sejrin snin, bħal pereżempju l-issue ta' shifts, u jiena ħassejt li dawn id-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu minni mill-amministrazzjoni tal-korp u l-unions. Jiena daw is-sentej dejjem ħdimt mal-unions. Kull deċiżjoni speċjalment fejn jidħol il-welfare tal-pulizija, dejjem involvejt iż-żewġ unions fid-deċiżjonijiet li ħadna. Waħda mill-affarijiet, apparti x-xift ta' xina fimni l-umili fil-pulizija kważi 40 sena, dal-aħħar li nisma' l-kustjoni ta' shifts, ħana ma naġġibix daw l-aħħar 20 sena, kelli vantaġġ għax jiena kemm ili fil-pulizija tista' tajt 32 sena minnhom ħadimthom fil-komunità. Allura kelli qalbi mal-pulizija, stajt nara x'inhuma l-pulizija, is-soluzzjonijiet umilment kont naf x'inhuma, però xorta ma bil-ħeda waħdijena biex insolvi daw il-problemi. Ħassejt li l-unions għandhom ikunu parti mid-deċiżjonijiet tiegħi. Deċiżjoni oħra li kienet involuta wkoll il-unions flimkien mal-amministrazzjoni tal-korp kienet ukoll il-kwestjoni tal-overtime fejn jitlu fixed points. Illum fejn jitlu fixed points daw qed isiru minn overtime, daw igwadanjajna ħafna pulizija fil-komunità għal raġuni li illum pulizija li diħela xogħol mhux sejjer qassa ma' bib imma ser jagħmel xogħlu li suppost għandu jagħmel, jiġifieri dak kienet gwadan kbir ieħor f'da sentej li mexxijin għall-korp. Jiena ir-relazzjoni mal-union ma' ġiex unions biex inkun eżatt dejjem kienet waħda eċċellenti. Għaliex? Raġuni sempliċi. Jiena waħda mill-wedit tiegħi fil-bidu tiegħi kienet li l-ħolma tiegħi hija li nara kull pulizija kuntent fuq il-post tax-xogħol tiegħu. U għaliex? Għax jiena nħoss meta pulizija ikun kuntent fuq il-post tax-xogħol tiegħu ikun iktar motivat. Il-motivazzjoni hija ferm importanti. Mingħajr il-motivazzjoni m'għandna xejn. U għalhekk jiena nerġa' ngħidlek involvejt l-unions f'daw l-affarijiet kollha, għaliex? Għax huma għandhom l-istess ħanijiet tiegħi. Jien kif nista' mmur kontra l-unions meta daw qed jaħdmu għall-istess ħanijiet li qed naħdem jiena is-CEO u l-amministrazzjoni tal-korp. Jiena nerġa' ngħidlek inqis l-unions bħala parti importanti fil-ħidma tal-pulizija. Bħala parti mill-ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu tal-75 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Workers Union
U wkoll li konċedu mal-204 snin mit-twaqqif tal-korp, ħassejna ħtieġa ninkomplu nsaħħu r-relazzjoni ta' bejnietna. Inkomplu nsaħħu għaliex il-Ġewekez Union mill-bidu kienet waħda mill-promotriċi l-pulizija jkollhom id-dritt tal-assoċjazzjoni biex ikunu organizzati, biex ikunu vuċi waħda, biex il-kondizzjonijiet fejn jaħdmu jitjiebu jkunu b'vuċi waħda. Jien nemmen li hemm ħafna sinerġiji, nemmen li l-korp tal-pulizija mhux biss irid jirriklama u jippromuovi biss dak li qed jagħmel fejn jaqbdu kriminali imma wkoll il-kundizzjonijiet tax-xogħol biex iħajru iktar nies jissieħbu fil-korp tal-pulizija. Il-korp tal-pulizija mhuwiex biss li jaqbad il-kriminali, il-korp tal-pulizija huwa wkoll il-funzjoni prinċipali tiegħu u li jindokra u jipproteġi s-soċjetà. U jiena għalhekk dejjem kont wieħed minn dawk voċiferi fil-vuċi tiegħi dwar id-dritt li l-pulizija ikunu membri jissieħbu f'membri fi trade union tal-għażla tagħhom biex ankuma bħal ħaddiema kollha jkun jistgħu jibbenefikaw minn collective bargaining li bħala Ġewekez Union u bħala trade union aħna biss intitolati li nistgħu nagħmlu. Flimkien nemmen li kemm il-korp u kemm il-Ġewekez Union hemm ħafna oqsma li nistgħu naħdmu flimkien biex intejbu l-kundizzjoni tal-ħaddiema u jkollna soċjetà ħafna aħjar milli qegħdin insibu aħna.